Hello lil kulħadd, merħba ma' dan il-video. Illum nixtieq inkompli nitkellem dwar il-piramida sewwa, imma m'iniex se nenfasizza dwar l-istruttura tal-piramida, se nenfasizza dwar x'hemm taħt il-piramida. Għaliex il-piramida issa hemm diversi teoriji sewwa li jista' jkun laqtu l-musmar fuq rasu, jista' jkun li mhix se nidħol f'dawn it-teoriji f'dan il-video. Sewwa, mela jiena se nenfasizza f'dan il-video x'jista' jkun hemm isfel. Mela, fil-video li għadda, video preċedenti, kont kellim dwar il-piramida ta' Giza u spiċċajt bl-Isfinġa. Sewwa, mela. L-Isfinġa ma' Sibirra, kif semmejt darba l-oħra, għandha stella. Sewwa, issa din l-istella il-lapida biex niftehmu il-lapida għandha fuqha inċiżi, kuruturi, passaġġi uswali u kmamar. Sewwa, issa persuna li tmur Giza u tgħaddi minn quddiem l-Isfinġa se tara din il-lapida. Sewwa, din il-lapida hija kbira. U min jgħaddi minn quddiem din il-lapida ma nimmaġinax li jagħmlu iżjed minn 10 sekondi. Sewwa għaliex għax dik u hemm inċiżi żewġ sfineġ fejn xulxin u għadha tħares lemm u l-oħra tħares law u taħthom hemm dawn is-swali. Sewwa, imma ovvjament għal dak li jkun għal dak li mhuwiex intis fis-simboliżmu u intis f'affarijiet bħal daw encrypted. Ovvjament ma jagħtix każ imur qudiema jara dawn l-inċiżjonijiet għalih sinjali da u jibqa' żejjer li ma jagħmilx 10 sekondi qudiema din l-Isfinġa u jibqa' żejjer. Imma għal persuna illi jinvestiga dawn l-affarijiet dejjem ħaffer u għandu waċċ kbir għall-eżoterija sewwa, dawn huma ovvjament kollha jfissru xi ħaġa, se nurikom għax preparajt daqsxejn tħall daqsxejn fuq Google biex infittex din il-lapida. U ħanirkon, issa skużawni ta' ċaqliq l-aħwa. Sewwa, ħanurikom naqra minn fuq l-iskrin. Mela, hawnhekk qed naraw l-Isfinġa bit-tavla qudiema, bil-lapida qudiema, u qed naraw daw in-nies qed jieħdu ritratt. Sewwa, mela din ħanitfa' l-cursor fuqha, dik hija l-istella, il-lapida biex niftehmu issa ħammur foħra. Din mela, dik hija l-lapida ta' quddiem l-Isfinġa. Mela x'għamilt. Mela, pass lura, insomma ġiet tajba rajt. Mela, pass lura. Ġejnaw, naraw, nkabruha, alright. Mela, hawnhekk qed naraw kuruturi, hawnhekk hawn kurutur naraw. Hawn kurutur u dawn kmamar, passaġġi hawn sala kbira u l-istess in-naħa l-oħra. Issa fuqhom qed naraw Sfinġa u n-naħa l-oħra Sfinġa oħra. Tiftakru fil-video preċedenti x'kont semmejt illi jiena ma tagħmilx sens illi hemm Sfinġa waħda illa l-Eġizzjani dejjem kienu jibnu żewġ sfineġ bħala gwardjani ta' xi gate jew portal. Sewwa, f'din il-lapida qed jindika biċ-ċar illi hemm żewġ sfineġ. Żewġ sfineġ hemm. Issa. Dawn il-passaġġi x'inhuma jew x'jistgħu jkunu? Mela ħanitlaq mill-ewwel tarġa. Dawn il-passaġġi jiena inħoss, ovvjament, ħadd ma daħal intat. Sa fejna jiena ħadd ma daħal. Insomma, sa jew sakemm kien hemm Zahi Ħawważ bħala mhux prokuratur, il-persuna inkarigata mill-arkeoloġija tal-Eġittu, sewwa, da biex iġġib liċenzja biex tidħol lembu biex tidħol law tiġifieri mhix tagħmel hekk, jekk tagħmel ma nafx tagħmel insomma x'kien veru strett illa għaliex ovvjament minn ftit snin law niftakar kien hemm dak il-teleseries ta' Ancient Aliens
minn ancient aliens law, il-nies boom splodew, kulħadd ġejju sejjer Giza biex jara. Allura daw, rrid ovvjament jiftaq battejt jagħmel ċertu restrizzjonijiet illa lix ma setax jibqgħu sejrin hekk in-nies hemm kulħadd dieħlu ħiereġ u jmissu ovvjament. Dan il-teleseries kien anqal il-mistoqsijiet ta' ħafna. U niftakar ukoll illi x'ismu Giorgio Tsoukalos kien batli għal The Gospel of Forbidden Truth. Illa li xkont għamilt referenza għal teleseries fuqu u kien batli u bdewni biħu il-kodba tiegħi niftakar. Ġo ma nafx fejn kien ma daf l-istudju tagħhom insomma. Mela, kienet esperjenza ħafna li batli Giorgio Tsoukalos u kienu xtaw xi kodba minn għandi biex ibiħħuhom Los Angeles. Mela, issa dawn is-smari, dawn il-kuruturi, insomma, kienu iservu possibilment jew kif inħoss jiena bħala storerooms imħażen għal arkivi ta' ċiviltajiet illi ġew estinti. Mela, dawn iċ-ċiviltajiet jippredejtjaw sewwa iċ-ċiviltà ta' Sumer. Is-Sumeri antikissimi 6,000 sena ilu. Sewwa dawn iċ-ċiviltajiet imorru oltre id-Dilluvju l-kbir. Illi skont kalkolazzjonijiet li għamilt bejn wieħed u ieħor kien fl-aħħar fażi tal-era glaċjali. Sewwa meta bdew jinħallu sluġ u mbagħad sar dak it-tsunami globali u sar id-Dilluvju. Sewwa ġifieri qabel it-tsunami ta' żmien Noe biex niftehmu 12,000 sen ilu kien hawn ċiviltajiet ovvjament illi l-Università tgħidlek dawn huma kollha ħmerijiet. Ma jimpurtax. Issa, jiena nħoss sewwa għax huwa importanti meta bniedem iħoss. Sewwa importanti ħafna is-sistema għalmitna biex ma nħossux. Issa darba nagħmel video dwar il-ġisem tal-bniedem, dak it-tempju il-propja tal-Alla. Mela. Hemm preservati tavli ta' stejjer u folk u leġendi u mitoloġiji u histories ta' ċiviltajiet li huma estinti. Dawn mhux neċessarjament tavli ta' wiżna bħalma naraw f'dak il-film tal-10 mandamenti ta' Charlton Heston kull tavra daqshekk ta' li tiżen wiżna li dawn kienu kristalli. Iġġorra f'idejk u fil-but ġifieri. Kristalla tal-emerald, eżempju tal-emerald, kien ikun fiha ħafna informazzjoni, sewwa. Mela, darba minnhom kont qed nitkellem ma' ħabib tiegħi Mażun u dak kien orieni sketch tas-seklu 17, bellaħni sketch tas-seklu 17 illi kienet qed tinkludi l-Isfinġa u l-portal ta' taħt il-piramida. Sewwa, issa, jiena meta bdejt bat ninvestiga dan għax stimolani ta' veru, ġifieri, bdejt ninvestiga u nara u brainstorming u sebaħ dalam u nsib ktieb li marbut ukoll mal-Mażonerija fejn hemm the Emerald Tablets of Thoth biex taxa. U jiena dak iż-żmien kont qed norbot kollox ma' Thoth rigward Giza u il-binja tal-piramida u sabaħ dalam. Allura jiena bdejt nieħu baż kbir għaliex qed ngħidilha mela jiena fi triq it-tajba qiegħed sewwa mela importaħ taħt il-Giza the Emerald Tablets of Giza of Thoth relatati ovvjament mal-piramida u mal-Isfinġa mela jiena sejr fi triq it-tajba. U għet ngħidilkom isni rbaħ il-lotterija. Mela, u din l-sketch għas-seklu 17 qed tindika li hemm dan il-portal sewwa u l-Isfinġa u l-Isfinġa l-oħra huma l-gwardjani tal-portal, the portal to the gates of Amenti.
The portal to the gates of Ammenti. X'inhu huwa dan il-portal tal-gate ta' Ammenti? Sewwa, dan il-portal jieħdok f'dimensjoni jew dimensjonijiet ta' kostellazzjonijiet oħra. Dawn mhumiex ċajt laħwa, dawn huma affarijiet reali. Din hija natura, imma ovvjament is-sistema tant blokkatna, tant iddottrinatna, li dak li naraw biss. U anke niddubitaw dak li naraw, u ma nistaqsux. Sewwa, illa li joħroġ minn taħt il-kappa tas-sistema biss tajjeb, u dak biss għandna nafdaw. Anzi, dak li joħroġ mill-kappa tas-sistema nagħlaqlu l-biċċu, nagħlaqlu l-biċċu naħarqu inteħsu farina. Mela nafda ma tarax, jew ma tarax, tkun veru ignorant biex tafda s-sistema. Tarawni nibda niskol meta nidħol daqsxejn f'passjoni nekk imbagħad nibda nitkellem. Ninsa li nkun qiegħed nitkellem fuq video. Imma, mela il-prospettiva bdiet tinfetaħ u bdejt ngħid il-Madorf. Mela jiena miexi fi triq it-tajba, il-portal ta' Ammenti, sewwa dak iż-żmien ma nafx sena kienet imma ilu daqsxejn ta' żmien naħseb kont għadni qed nikteb The Bible Paradox dak iż-żmien. Ma nafx meta kien eżatt, imma ilu daqsxejn mhix ħażin. Mela, dak iż-żmien kont qed nikteb dwar The Bible Paradox u dwar Mosè, infatti kont qed nenfasizza ħafna The Gospel of Forbidden Askinadu Blueprint. Sewwa, kont qed nevolvi dwar Mosè u dwar l-involviment tiegħu mal-piramida u l-arka. L-arka, bomba, nsemmija wkoll din tal-arka. Mela, l-arka x'għandha x'taqsam mal-piramida. Insibu fil-Torah, sewwa, fil-ktieb mela Exodus, Leviticus, fin-numri mek minix ser żball. Fil-ktieb tan-numri, sewwa, fil-ktieb tan-numri fil-koalizzjoni tat-Torah li huma l-ewwel erba' kotba tal-Bibja sewwa, insibu fil-ktieb tan-numri. Issa nġib il-Bibja wkoll ħalli nikkonferma. Insibu illi l-Iżraeliti taħt Mosè ħadmu din l-arka. L-arka li iżjed nafu bħala the Ark of the Covenant, dik li l-Iżraeliti l-qassisin il-Leviti kienu jġorru poles hekk bistaff fuq spallejhom, sewwa, issa dika ma nidħlux fl-affarijiet tal-arka. Sewwa, ħankompli dwar il-portal, il-piramida, l-Isfinġa u dawn affarijiet inkella nibda naqbes minn l-emmolaw u nagħmel sada fil-għodu għaddej. Mela, hemm miktub illi il-craftsmen, the skilled craftsmen ta' Mosè ġew mogħtija biċċa xogħol biex jaħdmu din l-arka. Sewwa, issa jiena sibt fil-Bibja illi jista' jkun da l-arka l-propja dik tad-deb sewwa, dik mhux krejawha l-Iżraeliti, mhux ħadmu l-Iżraeliti, imma serqawha minn ġo Giza, minn ġo l-piramida. Infatti, fil-King's Chamber, fil-piramida primarja ta' Khufu, hemm qisu kasket. Sewwa hemm qisu kaxxa tal-granit. Sewwa. U din ġewwa, mela inti għandek il-kaxxa tal-granit, ġewwa l-intern id-daqs eżatt, preċiż daqs id-dimensjonijiet tal-arka. Eżatt. L-għoli, il-fond u t-tul. Eżattissimi. Sewwa, issa. Mela l-ura di probabbilment kienet il-kontenitur tal-arka. Fejn l-arka il-propja tad-deb kienet qiegħda hemm. Infatti,
la darba dawn serqawha il-piramida ma baqgħetx taħdem. Ma baqgħetx taħdem il-piramida, mela ħankomplu nevolvu miegħu. Imna laqbad timparla fil-vojtar għax ġieni dettal tajjeb moħħi dwar l-arka. Mela, din l-arka l-oħra għamlu arka oħra daw sewwa illi fija kienu jġorru il-manna għal 10 mandamenti. Imma il-propja arka kienu jġorru fija il-bastun dak li jiseħ di shepherd staff li kien iġor Aron ħu Mosja. Dak li biħferet il-bahar, issa nitkellmu wkoll li feret il-bahar. Sewwa, u ġo fih kien hemm ukoll il-Great Ankh dak is-salib tal-Eġizzjani li dawn kellhom poter tal-blieħ, teknoloġija tal-blieħ. Ma rridx nidħol fihom dawn l-affarijiet għax nintilfu, nidħlu darb'oħra f'video ieħor. Mela, meta l-arka insterqet minn ġo l-piramida, il-piramida ma baqgħetx tiffunzjona, infatti kien hemm ħafna kristalli ġo l-piramida ġew misruqa wkoll sewwa u ma baqgħu il-piramida ma baqgħetx funzjonabbli. Mela, ħani għafem ma l-issa bl-arka ser inkompli, anzi ħanamel dan wara għaliex kien nara qudiemi. Ngħid taraw l-arka, ma rridx ninsih dan id-dettall. Mela, irrid norbot ukoll il-piramida, inti għandek passaġġ niżelek minn faċċata isfel sewwa xi 30 metru l fuq, jekk jien ngħid. Xi 20 metru mill-art il fuq, sa mela immaġina għandek ħampenġija. Mela, skużawni l-aħwa, mhux daqshekk konvenjenti fl-affarijiet hawnhekk irrid nikkrejhom dak il-ħin mela. Ħampenġi l-piramida sewwa, nispjera li tidher sew il-piramida. Mela, issa hawnhekk hawn il-passaġġ u hawnhekk jibqa' tiela għall-Grand Gallery u għall-King's Chamber. Issa, u hawnhekk għall-Queen's Chamber. Għall-Queen's Chamber minn hawn. Issa, mela l-ħażin. Hawnhekk hawn il-blokka tal-granit. U għal-mamun daħal minn hawn. Mela, ħanispjegalkom. Mela, qed taraw hawn da il-passaġġ minn fejn illum jidħlu hawnhekk minn ġodin hawnhekk hawn ħofra illi kien kissra għal-mamun. Pirata ħallil li prova da kien stimulat ovvjament mill-ajdut u mill-folklor illi preservat ġo l-piramida hemm ir-rikkezzi tal-farawni Khufu, sewwa dan ovvjament daħal infiltra biex jisraq il-dawn ir-rikkezzi u miskin ma sab xejn il għaliex din mhijiex tomba kif tgħidilna l-istorja akkademika tal-università dan ma sab xejn għall-mamun, sewwa issa. Mela llum it-turisti jidħlu minn hawn minn ġo din il-ħofra. Daqsxejn isfel hemm il-bokka propja. Sewwa issa, ix-xaft jibqa' nieżel hekk. Imma hawnhekk hawn blokka tal-granit. Hawnhekk hawn blokka tal-granit. Issa dik il-blokka tal-granit ma setgħux jgħaddu għaliha allura x'ġara. Mela hawnhekk għandek il-King's Chamber, il-Grand Gallery, sewwa, u il-Queen's Chamber. U hawnhekk tibqa' nieżel għal taħt l-art. Għandek il-lower chamber, il-lower shaft u subterranean chambers taħt il-piramida. Issa, il-piramidi illi nbnew wara l-piramida il-kbira sewwa ma jafux li jeżistu il-Grand Gallery il-Queen's Chamber u il-King's Chamber ma jafux bihom għax daw dik il-blokka tal-granit ħasbu li apparti mill-ħajt. Sewwa daw ma setgħux jgħaddu, allura daw il-piramidi l-oħra illi nbnew sewwa wara l-piramida l-kbira daw inbnew mill-lower shaft sal-Anki Chamber u il-lower chamber biss. Daw biss taraw jekk tmur fil-piramidi preċedenti illi wara l-inbniet il-piramida l-kbira.
mill-granita, mill-blokka tal-granit il-fuq ma kienux jafu x'hemm daw għaliex. Għax mhix veru kien hemm din l-użanza illi jibnu l-piramidi biex isservi bħala tomba sewwa. Infatti minn għall-Mamun law indunaw illi skoprew daw iċ-chambers ta' fuq sewwa. 700 sena minn 700 sena law. Issa, mela dik appunt li xtaqt insemmih biex norbot ma tad-darba l-oħra, ovvjament kif għad tidabra fil-ktieb hemm ħafna iżjed dettalji. Mela, dan qiegħataw biex ifakkarni fi kont qed ngħid l-ewwel u nfakkarnis li u ftakart. Issa, mela, biex inkomplu dwar l-arka propja tad-debb. Mela l-arka propja tad-debb illi meta sar u għamlu dawn l-affarijiet tal-blieħ biex waslu sa fejn waslu fl-art imweda, sewa u imweda baqa għax kellhom jiġġieldu għalija biex juħduha. Il-piramida ma baqax tiffunzjona x'ovvjament tilfet il-batterija tagħha biex ngħidu hekk. Issa, kif naf jiena illi l-arka li dan il-kasket li hemm fil-King's Chamber huwa il-post fejn tiġi preservat fejn kienet titpoġġa l-arka. Għaliex? Fil-ktieb ta' Samuel, il-ktieb ta' Samuel l-ewwel ktieb tibqa' sittin ktieb. Ippermettu li nara. Mela. Il-ktieb ta' Samuel. Samuel, fejn Samuel? Fejn rabtelna Samuel? Samuel, mela, għawnu, l-ewwel ktieb jew it-tieni ktieb maduf. 239. Mela ħansiba 239. Ħansiba ħall-onorijilkom għax dan importanti, illi ovvjament mhux imparla biss imma norikom 239. 239, mela din hija l-Bibja. U sa nsib ukoll ħanara eżatt ħanidħol fit-ktieb tiegħi ħalli nsiba. Mela. Ser nsib Samuel. Ippermettu li naqra l-aħwa ħalli naraw. Nara fejn qiegħed il-vers. Fejn qiegħed bħalissa. Samuel tu naħseb. Il-madu fejn qiegħda. Nax iktibu. Mela, ħalli ma nqgħodx nitlef iżjed ħin. Ma nixtieq insiba dejja. Fil-ktieb ta' Samuel hemm miktub illi l-arka qabel ma kienet qed tinġar ġottinet tal-Iżraeliti sewwa kienet toqgħod ġo struttura. Issa di tinsewx illi għall-Iżraeliti l-arka kienet mimlija bl-ispirtu tal-Alla. Allura kull meta di f'dan il-vers l-arka qiegħda titkellem u qed tgħid meta qabel ma bdejt niġri l-emmula fit-tinet tal-Iżraeliti kont noqgħod ġo struttura. Di issa qed dal-klim ġemm mill-fom l-arka. Illa lix l-Iżraeliti kienu jaħsbu li l-ispirtu tal-Alla qiegħed ġo l-arka. Sewwa infatti Mosè kien jidħol, kien ibellaħilhom li kien jidħol jikkonsulta mal-Alla u sabu ħadalam dak kien jitfa' d-dammi qudiema u skont dawn id-dammi jixgħalu l-botot u joħroġ jgħidilhom isma' qalli jekk u hekk ma dak kien qed jgħidilhom l-aġenda tiegħu. Dak imbagħad nitkellmu dwaru wara wkoll. Nixtieq insib dan il-vers biex norjulkom għax
Issa jekk ma nsibux, infatti mhux se noqgħod naħli iżjed infittex. Li se nagħmel referenza lih u sibuh intkom sewwa, se nibatilkom ir-referenza tal-versu kollox. Mela, din l-arka ma nbnietx mill-Iżraeliti u mhux taħt it-tmexxija ta' Mosè. Għaliex l-arka hija ħafna iżjed antika minn żmien Mosè. Itmur lura sa qabel Abraham, anzi, issa Abraham kien jeżisti 4000 sena ilu. Mosè kien jeżisti 3400 sena ilu. Abraham 600 sena qablu sa tarġa l-arka tmur qabel Abraham. U ħanajdilkom għaliex. Tiftakru dik l-istorja biblika li nsibu fil-Ġenesi ta' Babylon. Mela, Babylon x'kien Babylon? Enfasi sħiħa li Alla ma jridhomx jibnu iżjed sewwa allura se nikkonfondilhom il-lingwi biex ma jifhmux iżjed. Bullshit. Ħanejdilkom x'inhi l-istorja ta' Babylon. Babylon taf x'kienet? Mela aħna Maltin sewwa u di se nifhmuha, biċċa minna se nifhmu. Mela, Babylon fiha 3 kelmiet. On tfisser smewiet. Tfisser Alla jew Lord. Lord tfisser Lord. Mela, on tfisser smewiet. Tfisser Lord u bab. X'inhu bab? Mhix bib. Bib. Mela bib. Gateway to the Lord in heaven. Portal. Babylon. Mela allura l-arka kienet hemm biex tattiva l-piramida l-kbira u biex tattiva it-torri tal-Babilonja. Sewwa, mhux biss. Din peress li d-dinja kienet maħkuma minn dawn l-aljeni, sewwa, allura kellna amministrazzjoni waħda fid-dinja, amministrazzjoni ewlenija. Infatti jinsibu l-iskritturi antiki ta' kull pajjiż, ta' kull nazzjon, ta' kull ċiviltà kollha jannu fallat. Ma mhux l-allat tal-Eġittu huma differenti mill-allat ta' Sumerta, jew mill-allat ta' jinnaf tal-Indja, jew ta' ċina li kollha l-istess allat. Imma ovvjament l-interpretazzjoni hija l-istess, l-ismijiet huma differenti ovvjament. Il-mitoloġija kulħadd għandu l-istejjer tiegħu, imma l-ismijiet kollha huma konnotazzjonijiet u referenzi diretti għall-istess allat kif dejt ngħid id-darba l-oħra. Marduk u Ra. Sewwa, infatti, hemm dik l-istatwa ta' San Pawl, San Pietru, il-Vatikan. Għax anke l-Knisja Kattolika. Din nagħmel video, nagħmel biżibilju videos, ġifieri. Dik l-istatwa li hemm ta' San Pietru, il-Vatikan kulħadd imur imnislu saqaħ, ġibu ilu ċatta, saqaħ lixa, dik hija statwa ta' Ġupiter. Mhux ta' San Pietru, dak Ġupiter, dak l-Alla Ġupiter. Uranus, l-aħwa, Uranus min kien? Il-kbir ta' dawn il-lords, ta' dawn l-alieni. Mela, il-portali, il-għalix dawn l-alieni ma kienux biex ngħiduha bil-Malti ta' ċajt. Jekk eżempju, wieħed daħal f'dik il-kontroversja tan-Nazca, il-Nazca Desert fejn hemm dawk il-linji mal-art ishom passaġġi ta' airways sewwa biex jitilgħu l-ajruplani daw ancient astronauts. Sewwa, jiena ma naqbilx magħha. Għaliex, dawn tant avvanzati dawn l-alieni bħalna bl-ajruplan bir-runway ma tagħmelx sens. Daw kienu jitreveljaw mill-portali. Sewwa kienu jiżaw in-networks ta' portals daw. Tal-bliħ affarijiet tal-bliħ biex qasmu galassja. Daw ġew b'vettura u ejja. Daw ġew b'daqshekk ta' ċajt daw kienu jużaw il-kapsuli meta jidħlu fl-orbita tagħna tad-dinja, hemm fl-orbita iwa, kienu jużaw il-kapsuli biex jiġru l-emmolaw, imma kienu jużaw il-portali wkoll anki fid-dinja sewwa. Mela allura dawn il-portali mhux tal-li huma reali, tal-sistema taf bihom ma tiġ tgħidlek bihom. Sewwa, jiena għamilt pinpoints wieħed mill-kotba tiegħi fejn semmejt diversi portali. Hemm Bermuda Triangle, hemm Ġerusalem, hemm
il-North Pole u s-South Pole. Is-South Pole. X'hemm iżjed? Semmejt xi disa portali differenti. Sewwa, dawn kollha qegħdin no-flight zone. So mhix kollha, hemm il-North u s-South huma no-flight zone. Sewwa, imma hemm portali oħra fejn eżempju kien hemm il-kontinent Tamu fil-Pacific, hemm portali ieħor, dawn huma portali li kienu dawn huma naturali ta' mhux ġifieri ġew inventati. Ikun hemm portal u mbagħad jibnu lek struttura bħal mija Giza, bħal huwa Babylon. Bħal huwa t-torre tal-Babilonja. Sewwa jibnu lek struttura biex jużaw dik il-faċilità. Hemm ħafna affarijiet l-aħwa. Naħseb jiena pparlajt iżejjed 30 minuta, se nieqafgħu, issa nintaqgħu video ieħor. Grazzi tal-issegwu, ringrazzjakom minn qalbi u nispera li sibtu għal darb'oħra dan is-suġġett ta' interess. Grazzi l kulħadd.